Minħabba nuqqas enforzar ta' regolamenti hemm madwar 12 sit fiż-żona ta' Swatar in-naħa ta' Kirkara li minkejja kull sforz m'għandhomx il-ħuq kif inhu mitlu bil-liġi għal siti mhux żviluppati. Din il-ġimgħa tifla sofri ġrieħi wara l-tgerbet għal isfel bir-rota f'sit mikxuf fi triq Attus. Fl-istess waqt biċċa art proprjetà tal-Gvern fi triq Borċ Olivier hija ta' periklu b'aktar art mitluqa f'din it-triq hija infestata bil-ġrieden. Ma sar l-ebda nfurzar ta' regolamenti biex binja privata fi triq Giuseppe Xwiereb, kantuniera ma' triq Girgorgat, ikollha l-ħuq neċessarju. Dan il-bini huwa l-isfel b'aktar minn 6 fillati mill-bankina. Sa dan it-tant fl-istess lok m'hemmx il-ħuq b'saħħtu biżżejjed għal xaft ta' 3 sulari font, periklu kbir għar-residenti. L-awtoritajiet konċernati qed jinjoraw għal kollox il-periklu l-aktar tfal li attendu d-dutrina wara li fil-qrib ċeda ħajt ta' razzett abbandonat bil-bord ġebel jitħalla fit-triq u biċ-ċans li l-ħajt ikompli nieżel. Melrose Mifsud u Von Spiteri fisem il-Kumitat Amministrattiv esprimew diżappunt li l-Korporazzjoni Jana Malta naqset li tipprovdi dawl adekwat f'ċerti toroq kif ukoll ir-ranġar ta' wires li huwa evidenti li huwa ta' periklu kbir għar-residenti. Transport Malta ma ħadet l-ebda azzjoni biex ittejjeb il-kundizzjoni diżastruża ta' toroq u bankini f'din iż-żona. Billi biċċa arta fejn il-Knisja li taqgħa triq is-sisla għadha ma ġietx żviluppata, ir-residenti qed ikunu mċaħda minn aċċess liberu. Il-Kumitat Amministrattiv il-Menta li fil-waqt li aktar minn sena ilu ippreżenta pjanti għall irranġar tat-taraq li jagħti triq tal-wied, sallum it-taraġġ għadu fi stat ta' telqa u periklu. Sallum għadu ma sar xejn dwar it-Traffic Management Plan li l-Kumitat ressaq għall-attenzjoni tal-amministrazzjoni aktar minn sena ilu. U minkejja l-sforzi ta' dan il-Kumitat Amministrattiv li jtejjeb is-sitwazzjoni, il-Kunsill Lokali ta' Kirkara li għandu responsabilità ta' din iż-żona qed jonqos milli jagħti l-appoġġ sieħ tiegħu għal dawn l-inkonvenjent.